Kien għal-ħabta tal-10 eskwar ta' filgħodu meta ċeda saqaf f'dar fi triq San Ignazju f'Taslima li fiha kien għaddej xi xogħol ta' kostruzzjoni. F'salt bardak iż-żarżin nisma' esplużjoni kbira u raġel qed jgħajjat isem raġel ieħor, jgħajjat. Għattilhom hello, do you need help? U ħareġ raġel fetaħ il-bib tal-bitħa u ħareġet daħna kbira trab. U mbagħad ħareġ raġel barrani u għalli call ambulance, kam, call ambulance għata kbira, għadni sissa mreda. Minnu fih bdiet operazzjoni delikata li rat il-ħidma ta' diversi taqsimiet tal-pulizija, membri tal-protezzjoni ċivili, kif ukoll tim mediku li tal-ewwel għajnuna. Wieħed mill-vittmi raġel ta' 31 sena, residenti ħażebbuċ irnexxielu joħroġ waħdu mid-dar u ngħata l-għajnuna minn tim mediku u ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Aktar tard irriżulta li kien ġarrab ġrieħi ħfief. Fl-istess waqt, membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili komplew b'ħidma delikata biex jinħareġ ir-raġel ieħor li wkoll joqgħod ħażebbuċ. U għan staf ftit tal-ħin wara iżda ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Wara ħidma li saret mill-ewwel min-naħa tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili, il-persuna ġiet instabet u sfortunatament instabet bla ħajja. Il-persuna huwa wkoll ta' nazzjonalità Albaniża, għandu 51 sena u joqgħod ħażebbuċ. Ftit tal-ħin wara l-Awtorità tal-Bini u Kostruzzjoni qalet fi stqarrija li minnu fih bdiet tinvestiga l-każ fejn irriżulta li l-inċident seħħ f'dar privata hekk kif kienu qed isiru xi xogħlijiet. Hija qalet li rriżulta wkoll li x-xogħlijiet li kienu qegħdin isiru fil-partijiet ta' ġewwa tal-proprjetà ma kellhomx l-approvazzjoni kompleta tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan hekk kif l-applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar kienet għadha pendenti u anqas ma kien hemm applikazzjoni mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni u għaldaqstant ma kien hemm ebda permess għal xogħlijiet. Intant l-Awtorità tas-Saħħa u Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol, l-OHSA, fis-stqarrija qalet li skont l-ewwel investigazzjonijiet jirriżulta li waqa' ħajt u konsegwentament ċeda parti minn saqaf fl-ewwel sular. Hija qalet li fuq il-post kien hemm żewġ ħaddiema ta' nazzjonalità barranija li jaħdmu ma' kuntrattur lokali. Min aktar sħarriġ li sar irriżulta wkoll li ma kinux daħlu dokumenti mitlub bil-liġi u għaldaqstant l-OHSA ma ġietx notifikata b'dawn ix-xogħlijiet. Hija żiedet li membri tagħha flimkien ma' awtoritajiet oħra għadhom għaddejjin b'aktar investigazzjonijiet b'rabta ma' dan l-inċident.